judge and a defender, suffered and crucified. Forgiveness is in you. Descended into darkness, you rose a glorious life, forever seated high. I believe in God our Father, I believe in Christ the Son, I believe in the Holy Spirit, our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again, for I believe in the name of Jesus. I believe in you. I believe you rose again. I believe that Jesus Christ is Lord. I believe in you. I believe you rose again. I believe that Jesus Christ is Lord. I believe in life eternal. I believe in the virgin birth. I believe in the saints' communion and in your holy church. I believe in the resurrection when Jesus comes again. For I believe in the name of Jesus. Hallelujah, Jesus. I believe in God our Father, I believe in Christ the Son, I believe in the Holy Spirit, our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again, for I believe in the name of Jesus. I believe in God our Father, I believe in Christ the Son, I believe in the Holy Spirit, our God is three in one. I believe in the resurrection. Yes, I believe. For I believe in the name of Jesus. For I believe in the name of Jesus. Matthew, ارجع من اللي Heal Our Land, please. Hallelujah. It's not just a coincidence that we're saying we believe in the name of the Lord Jesus. We believe what the Bible says He is. Hallelujah. And nothing will shake that faith. Nothing will hurt that faith in Jesus' name. Hallelujah. fl-ispirtu tiegħi ħassejt il-mulej jgħidli li ħanibatek fin-nazzjon tiegħek, ħanibatek fil-ġnus biex tgħidilhom biex jindmu. Ħalli dawk kollha li jisimgħu mill-kelma tiegħi u jindmu, jien nuri ħniena minnhom u jaraw wiċċi. Imma dawk kollha li ma jisimgħux, dawk kollha li jitqu bik, dawk kollha li ma jifhmux il-kelma tiegħek, il-moment li jirriġettaw din il-kelma biex jinmu, ikun il-moment li huma jmorru dritt fl-abissi tal-infern, fin-nar tal-infern għal dejjem. Għalhekk ħassejt li
Matthew għandu jdoqqina din id-diska again, Heal Our Land. Ħalli aħna nindmu għan-nom ta' artna l-aħwa. Aħna li nemnu f'Ġesu Kristu. Il-mulej qed jarana, il-mulej qiegħed jismana, il-mulej ħarstu fuqna. U jekk aħna kif qrajna fl-iskrittura u kif tajt din id-diska veru nuru indima perfetta u nindmu għal dawn l-aħwa. U jagħmel ħafna iżjed mill-laqgħat rajna sissa fis-sema, jagħmel ħafna iżjed f'dil-art. U nistaġbu b'dak li kapaċi jagħmel il-mulej. Għax il-mulej tagħna huwa Alla tal-impossibbli. Min minnkom jemmel il-mulej huwa Alla tal-impossibbli? Min minnkom jemmen li anka meta l-affarijiet jidhru li huma makabri f'din id-dinja, mod partikolari f'dan nazzjon, min minnkom jemmen li hemmhekk toħroġ il-glorja? Bħalissa l-mulej tifakkarni jarġa' fl-Lazzru. Meta oħt Lazzru kienet qalt li ħasra kieku ġejt. Int, kieku kien ifiq. Immissa ilu 4 ijiem rejjaħ. U l-mulej qalla ma dan seħ biex tara l-glorja talla minna, għatmu tard. U bħalissa, qed inħoss fl-ispirtu tiegħi li dak qed jgħid lill-mulej. Li jekk inħarsu li istat ta' pajjiżna bħalissa nibku, għax narawh mejjed. L-istat ta' pajjiż ma narawhom li m'għandux ċans. Kif għalina Matthew b'dawn il-liġijiet makabri u perversi li qed jagħmlu. U kultant ħares lejn Malta u lejn id-dinja u tħares lejn dak li jidher huwa taqtih il-qalb. Imma mek fej toħroġ il-glorja talla jgħid il-mulej. Il-mulej qatt tard. F'ħinu u fi żmienu ħanaraw il-bidla f'pajjiżna. Imma l-mulej rid isib nies li huma fidili bħalna li nħobbu u nindmu. U jekk xi ħadd bħalissa jgħid imma jiena dnibt ħafna fil-ħajja tiegħi. Min ma dnibx? Join the club kulħadd. Il-mulej tafu l-ħares li id-dinja u ra kmem xaħat wieħed tajjeb li qatt ma dineb u ma sab il-ħadd. Ħalek bat il-Ġesu Kristu għaxu bik kien tajjeb. Tħares li id-nubietek jgħid il-mulej. Li l-nifsi jgħid li tħares li id-nubieti jina dnib bħalkom imma ħna mifdija bil-grazzja tiegħu. Il-mulej jgħidilna tħarsux lejkom infuskom imma ħarsu lejja. Lej dak li għamilt jien diġà ħalikom. U għalek, fil-waqt li nindmu dejjem personali jekk hemm xi ħaġa li inti taf li forsi għamilt u għadek ma tlux il-mulej aħfir li tagħha, nindmu fl-imkien għall-poplu talla. Iva l-aħwa, din hija l-kelma li assolutament ma kellix idea li ħanajt. Fil-fatt għadni kif saqsejt il-ledmen ta' tlumur, għajt l-avviżi, imma l-ispirtu talla huwa ħaj. L-ispirtu talla huwa fresh, jinqeda bina for a purpose. U fil-waqt li nindmu għal pajjiżna. Aħna nafu li il-mulej huwa l-healer. Il-healer mhux biss ta' nazzjonijiet, imma l-healer personali. Għadu l-istess il-biraħ l-lum għada, u anka nitolbu għaliex le. Għal-pastor bħalissa li għandu daqxej grizmeħ misluħin u ħatlu daqxej postu għal-ħin u anka għat-tifel tiegħi li bħalissa għandu d-deni. Pero niftakar edin fl-imkien id-dar u ġejtien. U niftakar l-aħwa meta mar dak ir-raġel jgħid lil mulej il-qaddej tiegħi ma jiflaħx għandi. U l-mulej qasbis kellu għalfejn mur għandu għax meta qallu mur il-qaddej tiegħek infejjaq. Hekk se jiġri fid-dar tiegħi. Niddikjara f'isem Ġesu Kristu nitlob lill-istess Aziz Kristu li huwa l-istess il-biraħ llum u għada. Nirringrazzjak mulej Ġesu tal-familja tiegħi hija mfejqa fiżikament u naf li issa dil-minuta bħalma int kontatt il-kelma għal dak il-qaddej kien dak il-ħin illi fiq issa dil-minuta tnejli u ma jfiqu f'isem Ġesu Kristu. Nirringrazzjak mulej Ġesu li bat l-anġli tiegħek tal-fejqan issa stess. Nirringrazzjak issa stess mulej li inti tħares lejna kollha u li inti qed tiggustana mulej. Għax qed inħoss fl-ispirtu tiegħi li mħabba tiegħek bħala missier li jgusta l-wliedu żgħar meta jgħidulu please papa, please mama, tista' tagħmilli hekk. Huwa dak l-ispirtu li qed inħoss illejla. Tal-ulied u l-missier li ejja nitolbuh ngħidulu papa, please, fejjaq l-artna, fejjaq il-Malta. Nitolbok missier fl-imkien ma' dawn l-aħwa
għal dan in-nazzjon li darba kien Kristjan. Li jint fil-ħnina tiegħek battinda l-Apostlu San Pawl biex tatina l-fidi veru. U l-Maltin aċċettaw l-Evanġelu mulej. Reġġana lura ħna l-Maltin għal dak iż-żmien. Li nisimgħu l-Evanġelu ċar mulej, ħaj bla kompromessi mulej. Għalik m'hemm xejn li impossibbli. Hekk nitolbok flimkien ma' dawn l-aħwa li huma apparti minn qalbi mulej. Qed nitolbok mulej Ġesu għal Malta, Lord. Nieħu awtorità f'isem Ġesu Kristu kontra dak id-dlam. Kontra dak il-cloud ta' dlam. Kontra dak il-velu li qiegħed quddiem wiċċhom. U inti tajdinna f'Korintin mulej permezz ta' Apostlu Pawlu li dak il-velu li jista' jitlaq biss il-moment li jarġgħu jirreġġgħu lura lejn Kristu Ġesu. U għalhekk nitolbok missier f'isem Ġesu Kristu. Neħi dak il-velu minn għajnejn il-Maltin mulej. Issa stess as I speak mal-aħwa, Lord Jesus. Reġġana lura lejn il-missier u reġġana lura lejn il-passjoni ta' Kristu biex narfu li dak id-dem qatru għal kull wieħed u waħda minna personali. Reġġana lura għal dak l-ħsieb li aħna nemnu fik u narfu illi mhux bemilna ma bil-grazzja tiegħek mulej aħna nitlu fis-sema, Lord. Reġġana lura għal dak it-twemmin sħiħ u sabiħ tal-apostli mulej. Meta l-Ispirtu Santu ġi fuqhom u bdew ixandru bla biża. Ejna mulej Ġesu biex inxandru mingħajr biża, Lord Jesus. Ma nibżaw qatt minn kemm jgħidu kontrina. Ejna mulej Ġesu biex aħna nkunu bħal dak il-persuna li jafek veru personali. Li jmur ikellem il-persuni l-oħrajn li poġġilna f'qalbna inti u trassaqna lehom u nkellmuhom fuqek għax nafuk personali bħala l-akbar ħabib tagħna. Illum qed inħoss il-ħlewwa tal-mulej. Il-mulej jrid jurina kemm hu sabiħ u kemm hu ħelu. Il-mulej għandu ħafna faċċa differenti. Iva huwa mħallef ġust, imma huwa twajjeb. U għalhekk il-mulej dejjem jgħidilna twajjeb u ħanin il-mulej. Ma daw kollha m'hemmx miegħu miegħek. Kollha underlined. Ma daw kollha li jersqu leh. Tista' mhux tkun giddieb. Tista' mhux għamilthom kollu adulteru. Tista' ma kontx stajt kont parti mill-mafja. Stajt kont parti mill-mażonerija. Jekk inti tajt id-dnub tiegħi huwa kbir. Ma jistax ikolli jaħfir li dak huwa l-erq tal-għadu. Ma rridx nipriedka qabel ma nibda nipriedka. Imma ħanajdilkom din istorja stess biex insaħħilkom il-fidi. Darba kien hemm pastor. Kien raġel li jħobbu l-mulej. Però dineb. U d-dnub tiegħu żammu l-bot ħafna minn Alla. Allu kif nista' mmur jien quddiemek. Nipriedka l-kelma tal-Alla. U kien hemm persuna mill-kongregazzjoni l-aħwa. U ġiet tifraħant il-pastor u qaltlu, Pastor, rajt il-mulej. Iva Alla, għal dik kuku. Għaltlu le rajt il-mulej. Kellimni. Iva Alla, ma tax kasa. Sfortunatament il-fidi tiegħu ma kienx qawwija f'dak l-istadju x'kien għadu kif dineb. U ma setax jaħfer lilu nnifsu. Darb'oħra raġa' ġiet fuqu u beda jħossa bħala fitta tarġa' tiġi tgħidlu skontu ħmerijiet. Pastor, għaltlu inti mhux qed tifhimni. Għaltlu għatlek rajt il-mulej qed inkellmu qed jiġi għandi u qed nitkellmu daqs laqwa ħbieb. Iva Alla, dan il-pastor. Alla mela ħanamlu biċċa xogħol jekk veru li inti qed taraħ u qed tikellmek hi. Alla mur saqsih. X'idnu għamilt jien bħala pastor kontriħ. Mur, jekk qed jidhirlek vera ħajajdlek x'għamilt jien. Mbagħad ejja kellimni. Okej, qaltlu. Marret id-dar. Ġiet lura wara ftit tal-jiem. Pastor, qaltlu, rajt il-mulej. Pastor, kellimtu. Alla, saqsejtu li għatlek. Qaltlu saqsejtu. Alla għallek x'inhu d-dnub tiegħi li għamilt kontra tiegħu. Iva, qaltlu. Dak iċċassa Alla, għajduli.
X'qallek fuqu? Qaltlu, qallek Ġessu, ma jiftakrux iżjed għax ħadu fuq is-salib. Grazzi Ġessu, mulej Ġessu li inti dejjem twajjeb, Lord. U jekk hawn xi ħadd li qed iħossu kundannat bħalissa bid-dnub tiegħu imtaqqal. Konna revelazzjoni li għalhekk sallab biex jieħu d-dnub tiegħu tiegħek. Għalhekk m'għandniex iktar nħarsu lejn nfusna. Imma nirringrazzjawk u nkunu nafu li aħna bojot silġ. Għax huwa abjad silġ. U għalhekk għandna buċna l-qudiem, we repent. U ngħidulu aħfrilhom mulej. Aħfrilhom mill-lejl tal-pajjiżna, Lord. Li ma jafukx. Aħfrilhom mulej kemm il-darba qatawk minn ħajjithom. Aħfrilhom mulej li jkunu deceived biżejjed li jaħsbu li huma Kristjani xorta ma jibqgħu jgħixu kif iridu. Aħfrilhom mulej dawk in-nies li qegħdin fl-ogħla kariga tal-pajjiż mulej li qegħdin jiffirmaw liġijiet taqtil. Mentri inti għattinna, l-ewwel ħaġa li għattinna fil-kmandamenti tiegħek huwa la toqtolx. Aħfrilhom mulej. Reġġana lura, Lord. Reġġaħħom lura mulej Ġessu. Naf li inti qed tismani bħalissa flimkien ma' dawn l-aħwa mulej. Naf li inti tħobbni mulej. Naf li għandi revelazzjoni tagħha, Lord Jesus. Grazzi Ġessu. Li issa stess as we speak qed tagħmel xi ħaġa anke jekk ma narawkx mulej. Qed taħdem minn wara l-kwinti kif ngħidu bil-Malti mulej. Għax inti qed tisma' it-talb tal-poplu tiegħek. Nitolbu kantangs bħalissa stess flimkien. Umu bil-wifqa dan mhux talb ta' xi ħadd bil-qiegħda. Umu bil-wifqa ħalli ningrazzjaw il-Alla għal dak li qed jagħmel bħalissa. Għalkemm qed jaħdem minn wara l-kwinti mulej Ġessu, kemm qed taħdem mulej, kemm tħobbna. Għandna nirringrazzjawk ta' kemm il-darba tħalt għalina mingħajr ma nafu aħna x'ma rajniex mulej. Imma inti dan għamiltu bħala Mr. Twajjeb, Lord Jesus. Ejni mulej il-lejla stess. Biex naddilhom il-kelma tiegħek mulej Ġessu ħanurihom kemm int ħanin u twajjeb. Ħanurihom l-imħabba tiegħek kemm bla tarf, Lord Jesus. Tina revelazzjoni ta' din l-imħabba mulej u għati revelazzjoni lil Malta. Lil Malta mulej. Konna ngħidu Malta ħaninna fin-naturali, ma mhix Malta ħaninna huwa int ħanin. Għax miktub fil-kelma tiegħek kemm int ħanin u twajjeb mulej. U għalhekk nirringrazzjak tal-li qed tismana. U naf li ħanaraw il-weda. Fid-dinja mulej Ġessu meta nintaqgħu ma' xi ħadd u nkunu inna ma narawh. Ara ngħidulu, all right, x'qed tagħmel? U nirreferu għax-xogħol tiegħu, għall-ġob tiegħu, min ikaħħal, min ibajjat, min avukat. Imma l-kelma tal-għadni kif naqra fi-Ġwanni din il-ġimgħa stess, tajdinna taħdmux għal dak li kun trab u jispiċċa fix-xejn qed nitkellmu għal flus. Il-kelma Alla jgħidilna aħdmu għal dak li ma jispiċċa qatt. Jiġifieri għas-saltna tiegħi. Għalhekk tina l-grazzja Lord Jesus li min qed ipoġġi x-xogħol l-ewwel, min qed ipoġġi l-but l-ewwel, jindem issa stess. Jiena nifhem mulej Ġessu li l-familja trid tajjixha Lord Jesus. Imma nitolbok ittihom revelazzjoni lil dawn in-nies mulej li huma l-poplu tiegħek, il-Knisja tiegħek. Li x-xogħol naturali mhuwiex dak li jġib il-flus. B'esperjenza l-aħwa ngħidilkom il-mument li ċedejt kważi totali x-xogħol naturali li nażilt. Provdi li ħafna iżjed milli nista' naħdem minn filgħodu sa filgħaxija. Jiena testimonjanza ħajja ta' dan. L-aħwa, jekk il-mulej qed tipoġġilkom f'qalbkom li xogħolkom huwa full-time ministry. Tibżawx kif se tgħixu. Tibżawx kif se tgħixu lill-familja. Għax m'hawnx sodisfazzjon akbar, m'hawnx ferħ akbar. Iva dnub kultant huwa ta' pjaċir kif tajt il-kelma sin is pleasurable for a season. Id-dnub huwa ta' pjaċir għal ftit. Għal perjodu tu pjaċir ħafna. Kemm dbati b'konsegwenzi wara. U għalhekk qed ngħidilkom ħudu l-pjaċir dejjem. Li huwa sodisfazzjon tal-kelma Alla u li qed nagħmlu dak li hu għalinna morru x'andru, iddedikaw ħajjitkom għalija biss għax int l-ikbar arus Ġesu Kristu. L-arus ta' ħajjitna. Għalhekk nitolbok mulej Ġesu revelazzjoni ta' da Lord Jesus. U grazzi tal-ismajtna. Grazzi tal-li ħanaraw il-wediet mulej.
Jekk xi ħadd ikollu jisaqsini li miż-żmien tal-antik li jafuni u ilhom ma jarawni, x'qed tagħmel? Ma nistax ngħidilhom x'qed nagħmel xogħol naturali. Imma nista' ngħidilhom x'qed nagħmel ix-xogħol spiritwali li kmandajtni int mulej b'sodisfazzjon. U nirringrazzjak, Lord Jesus. Nirringrazzjak mulej Ġesu. Li kapaċi naffrontaw il-konsegwenzi tal-obbedjenza. Mhumiex sbieħ mulej. Il-konsegwenzi u l-persekuzzjoni. Kienet sabiħa l-ħajja tiegħek f'din id-dinja. Bħalma għaddejt int irridu ngħaddu aħna mulej. Inti dan urejtunna qatt ma wetna li l-ħajja ħad tkun ħafifa. Imma tinna wkoll mad tiegħi huwa ħafif. Lekin ħallu fidejk mulej Ġesu, aħdem int. Aħdem int fil-ħajja tagħna. Aħdem int fil-ħajja ta' pajjiżna. Aħdem int fid-dinja mulej Ġesu. Ibat in-nies tiegħek, Lord Jesus, fit-triqat dawk li għadhom dlam, Lord. Ħalli ndawru d-dinja mulej. Ħalli l-mument li tiġi inti ssiba lesta u preparata, Lord Jesus. Għax inti tisma' t-talb tal-poplu tiegħek. Għal dan nixtieq nitolbok f'isem Ġesu Kristu nirringrazzjak mulej tal-ismajtna. Amen. U alleluja. Nieħdu bidej xulxejn, inselmu lil xulxejn bħal aħwa għax il-mulej għalinna biex inħobbu lil xulxejn u verament namlu dak li għalinnu.